Fi żmien il-festi u l-vaganzi tal-għajt il-kbir ta' din is-sena, il-lukandi u r-ristoranti f'Malta u Għawdex irreġistraw andament tajjeb ħafna. Mijiet ta' turisti li ġew qalb tala f'pajjiżna f'dawn iż-żminijiet imlew il-kmamar tal-lukandi u għattow aktar mill-lej wieħed f'pajjiżna. One News tkellem ma' Norbert Grixti, direttur maniġerjali tal-lukanda Grand Hotel Excelsior, li spjega kif l-andament turistiku f'pajjiżna reġa' beda miex il-qudiem u qal ukoll li l-ġimgħat u x-xhur li ġejjin partikolarment fl-istaġun sħun tas-sajf se jkunu pożittivi ferm għal qasam turistiku f'pajjiżna. L-għajt kien tajjeb ħafna, kemm bħala occupancy fil-lukanda, kemm Maltin u kemm barranin, u anke fejtħol F&B, food and beverage, kien tajjeb ħafna. Bookings huma tajbin, bookings għas-sajf deħlin tajjeb ħafna. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija s-sidien tal-lukandi u r-ristoranti l-MHRA Tony Zara innota kif ir-ristoranti wkoll kienu mimlijin saruħomhom partikolarment f'jum l-Għid. Allura fejn jidħlu r-ristoranti dan mhux biss kellhom il-klijentela Maltija illi dejjem tikkonkorri imma kellhom it-turisti illi ġew hawnhekk. Ukoll il-klijentela Maltija dis-sena ma kellix daqshekk biża' fuq il-COVID u allura il-perjodu ta' l-għajt kien tajjeb ħafna għal-restoranti. Zara qal ukoll li n-numru ta' wasliet ta' turisti f'pajjiżna huwa u se jibqa' jkun wieħed pożittiv li se jkompli jsaħħaħ il-qasam turistiku Malti, sors ewlieni għall-ekonomija ta' pajjiżna. Jekk titkellmu fuq it-turisti u fuq l-arrivals, aħna qed nistennew li jkun hawn 75% tan-numru li ġew fit-2019. Il-2019 kienet l-aqwa sena illi kellna fl-istorja ta' turizmu fejn ġew 2.7 miljun turist ġo Malta.